Il-ħadd it-tajjeb. Illum 5 ta' Marzu, it-tieni ħadd tar-Randan, nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja Parrokkjali ta' Santa Marija, il-Gudja. Jikkonċelebraw l-Arċipriet Dun Norman Zammit u Dun Carmelo Farrugia. Bl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-paċi magħkom. Ħutjew narfu ħtijietna biex niċċelebraw tajjeb il-misteri qaddisa tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Oh
jitolbu. U Alla intridna nisimgħu lill-ibnek il-għażiż. Itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek u għamel li nsaffu l-għajnejn ta' ruħna ħalli nitennew bid-dehra tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-Mulej qal lill-Abram: Qum u itlaq minn artek, minn art twelidek u minn dar missierek lejn l-art li jien nurik. U jien nagħmlek ġens kbir, imbirkek u nkabbarlek ismek u inti tkun barka. Jien imbirek lil min ibirkek u nisħed lil min jistek. U jitbirku bik it-tribujiet kollha tal-art. U tela Abram kif kien qallu l-Mulej. Il-kelma tal-Mulej radoħar mill-Alla. Ħadkun Mulej it-tieba tiegħek fuqna. Flimkien, ħadkun Mulej it-tieba tiegħek fuqna. Sewwa l-kelma tal-Mulej. Kollox bil-fedeltà huwa għamel. U jħobb id-dritt u sewwa bit-tieba tal-Mulej mimlija l-art. Flimkien, ħadkun Mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ara, għajnejn il-Mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Flimkien. It-tieba tiegħek fuqna. Ruħna tixxenna għall-Mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħadkun Mulej, it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Flimkien. It-tieba tiegħek fuqna. U skont il-grazzja tiegħu. Din il-grazzja tajilna qabel iż-żmien tal-eternità fi Kristu Ġesu. Imma deret issa permezz tad-dera tas-Salvatur tagħna, Kristu Ġesu, li qeret il-mewt u dawwa lil ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-Mulej. Wif għall-Evanġelju. Fi sħaba kollha dawl leħen il-missier instema'. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ħamjew lil Pietru u lil Ġabu u lil ħuħ Ġwanni. Tellaħħom fuq muntanja għolja weħidhom, tbiddel qudiemhom. Li kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin biża'. Ġesu resaq lejhom, messhom u qalilhom: Qumu, la tibżgħu. Huwa mument pjuttost intimu dan li għadna kemm smajna u li tant baqa' mnaqqax fil-memorja.
propju naqrawa fit-tieni ħadd tar-Randan f'din il-mixja li bdejna fl-4 ta' Rmiet, diġà qegħdin fit-tieni ħadd tar-Randan u kull sena fit-tieni ħadd tar-Randan nisimgħu wieħed mit-3 rakkonti tat-Trasfigurazzjoni. L-ewwel nett itfakkarna li hemm leħen li jinstema' biss, leħen li jgħidilna xi ħaġa żgħiża dwar Ġesu u jgħidilna wkoll xi ħaġa li indirizzata lill-qalb tagħna. Dan hu ibni l-għażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Aħna u nisimgħu il-kelma ta' Ġesu fir-Randan u hija tradizzjoni antika li aħna wkoll nagħtu iżjed ħin għall-kelma ta' Alla b'dan l-istaġun qaddis bil-predikazzjoni, b'dak li aħna ngħidulhom l-eżerċizzji tant irtiri li jsiru fil-komunitajiet, sejħat li jagħmlu il-parroċċi tagħna biex wieħed jiġi u jisma' l-kelma b'mod iżjed profond. Da kollu huwa risposta għal din l-istedina li għamlilna il-Missier permezz ta' din il-vuċi fuq il-Muntanja Qaddisa, dan hu ibni l-għażiż, isimgħu lilu. Imma wkoll it-trasfigurazzjoni tagħtina ħjiel ta' żbuħija ta' Ġesu. It-tliet dixxipli Pietru, Ġagbu, Ġwanni jaraw li Ġesu isir jiddi bħax-xemx, ilbiesu abjad bħad-dawl. Hemm żbuħija li tant attirhom li Pietru jgħid kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid intella hawn 3 tinet. Waħda għalik u qed jgħid lil Ġesu, waħda l-Mosè u waħda lilija. Lil Ġesu u li dawn iż-żewġ xhieda li jidhru miegħu. Meta Ġesu jippreżenta ruħu bħala ir-raj it-tajjeb, irid jgħidilna wkoll li huwa raj lider li attirak. Għaliex it-tjubija hija wkoll kwalità li tattira, li tiġbidna leħ. U ħafna qaddisin tal-Knisja meta jieqfu quddiem din ix-xena u jistaqsu dan id-dawl, din id-dija bħax-xemx, dan l-ilbies abjad bliema qawwa ilibsu lil Ġesu. Ħafna minnhom jitkellmu dwar in-nar tal-imħabba. Hija l-imħabba li kapaċi titrasforma ħafna sitwazzjonijiet minn dak li għalina ifixkilna u jweġġana għal xi ħaġa jisbaħ. U jekk nistaqsu lil nfusna, imma dan li ġara fuq il-muntanja, tradizzjoni tgħidilna l-Muntanja Tabor għalkemm il-Vanġeli ma jsemmux il-muntanja b'isimha. Imma dak li ġara lil Ġesu għalija xi jfisser. U jiena nixtieq nistidinkom u forsi nieħdu magħna dan il-ħsieb illum fit-tieni ħadd tar-Randan li huwa tradizzjonalment il-ħadd tat-Trasfigurazzjoni. Aħna fis-6 ta' Wissu mbagħad nagħmlu festa tat-Trasfigurazzjoni, nerġgħu naqraw dan il-Vanġelu propju fis-6 ta' Wissu. Il-messaġġ li nixtieq naqsam magħkom hija din it-tagħlima li jixtieq jgħaddilna Ġesu. L-ewwel nett li jekk aħna nkunu miegħu se jkollna qawwa li titrasfigura, tbiddel,
titrasforma ħafna sitwazzjonijiet diffiċli f'sitwazzjonijiet ta' tama. Min jaf kemm hemm sitwazzjonijiet anke fid-djar tagħna, fit-toroq tagħna, fejn hemm id-tbatija, hemm tieħ il-qalb, hemm il-mart. U inti tidħol f'dan il-wied ta' dmuħ u tiltaqa' ma' ħafna anġli tal-imħabba. Mhux biss il-carers u l-familja u l-komunità. U l-imħabba titrasforma sitwazzjonijiet diffiċli f'esperjenza ġdida. Jiena meta naħseb żewġ persuni li jinħabbu, ma tantx nieqaf fl-estasi tal-passjoni, għax aħna nafu min natura tagħna l-bnedmin li dawk huma staġuni li jiġu u jmorru. Imma jekk tittara l-prova ħarija tal-imħabba, fittex il-mument ta' tbatija. U hemmhekk ikollok il-prova tal-imħabba. Żewġ persuni huma minn huma li jinħabbu. Tinduna li l-imħabba tagħhom hija vera meta dak li jkun jibqa' mer persuna li jħobb anke fil-wied ta' dmuħ. A friend in need is a friend indeed. U jekk aħna nħarsu li Ġesu fi sbuħija tiegħu trasfigurat mill-imħabba tiegħu għalina u għall-missier, nirrealizzaw li dik l-imħabba se twaslu wkoll fuq is-salib, fuq muntanja oħra. Għax din il-muntanja tal-ġmiel tħares lejn il-muntanja tal-Kalvarju li fuqha tela imħeġġeġ bl-istess imħabba. Illum imħeġġeġ bl-imħabba Ġesu jidher sabiħ, jiddi bħax-xemx, il-biesu sar abjad bħad-dawl. Fil-ġimgħa l-kbira, fuq l-għolja tal-Kalvarju, tal-Qurrija, imneżza minn kull ġieħ, sfigurat, tant li kif jgħid Iżajja stajna narfuh, u jitrasforma l-umiljazzjoni tiegħu fil-maħfra u s-salvazzjoni tagħna. U l-eżortazzjoni li jagħmel lid-dixxipli li imbeżżajn jaqgħu wiċċhom fl-art hija wkoll stedina għalija u għalik. Qumu, la tibżgħux, qumu, la tibżgħux. U jekk jiena inħoss li qiegħed fl-abbiss, għaddej minn mument fejn għalija hopeless, mingħajr tama, hopeless. Illum il-kelma ta' Ġesu trasfigurat hija għalija wkoll. Hija, oħti, la tibżax, la tibżgħux. Il-mulej lil dawn it-tlieta li jsiru anke xhieda tal-umiljazzjoni tiegħu fl-ort tal-Ġetsemani meta jarawh jaraq l-araq tad-demm huma t-tlieta l-istess tlieta li jkunu hemm fl-agonija fl-ort tal-Ġetsemani. Lil dawn it-tlieta jgħidilhom fuq din il-ħaġa, fuq din l-esperjenza straordinarjament sabiħa, jekk jogħġobkom tgħidu xejn qabel bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Dan il-kelma li mhux bil-fors fehmuha dak il-ħin, anzi l-Vanġellu ta' San Luqa jgħidilna ma fehmux, dew jgħidu ma xi tfisser. Il-mulej irid jgħidilna din is-sbuħija hija wkoll toma tal-qawmien mill-imwiet.
jekk jiena nixtieq nagħmlilkom il-kuraġġ fis-sitwazzjonijiet diffiċli li tgħaddu minnhom. U nistidinkom biex titrasformaw id-diffikultajiet bl-imħabba, bil-paċenzja, bil-modrija u bil-maħfra. Qed ngħidilkom ukoll li din hija bistoma ta' żbuħija tal-qawmien. U allura illum il-mulej ikellem ukoll mhux biss lilna, imma lil ħutna li jagħmlu l-aħħar vjaġġ. It-trasfigurazzjoni hija kelma għalihom ukoll. Għax kif jgħid l-Apostlu missierna, sew jekk ngħixu, sew jekk immutu, aħna tal-mulej. U l-kelma tiegħu fuqna l-koll kemm jekk ħajjin u kemm jekk qegħdin fil-ħajja ta' dejjem. Hija l-istess waħda. Ummu la tibżgħux. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natur waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bagħata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, iġej mill-missier u mill-liben. Jum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqarma mudija waħda l-maħfra tad-dubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fid-dawl ta' din il-kelma tal-Alla jew nitolbu l-mulej biex jitrasfigura, jitrasforma, jbiddel is-sitwazzjonijiet diffiċli tal-ħajja tagħna, tas-soċjetà tagħna, tad-dinja. F'dawl ta' tama, ta' mħabba, ta' paċenzja u ta' maħfra. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex timlina qalbna bil-kuraġġ. Ma nibżgħu qatt mill-vjaġġ tal-aħħar għax inti fuq kull wieħed waħda minna tgħid il-kliem eżies, ummu la tibżgħux. Nitolbu. Nitolbuk mulej tiftaħ il-qalb tagħna ħan nisemgħu il-kelma ta' ibnek u nagħmluha. Nitolbu. Nitolbu għall-parroċċi kollha tagħna b'mod speċjali illum għall-parroċċja tal-Gudja biex aħna nimxu fit-triq li twassalna l-lajt imqawwijin bil-kelma tal-mulej u mdawlin bid-dawl tal-imħabba tiegħu. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqat talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
nitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missir li jista' kollox. Il-vittma li sejrin nofrulek mulej tnaddafna minn ħtijietna u tqaddisna fir-ruħu l-ġisem biex niċċelebraw kif jixra il-misteri tal-Għid bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħabbar il-mewt tiegħu lid-dixxipli u fuq l-għolja mqazza urihom is-seb tiegħu biex kulħadd jaraf tajjeb li l-glorja tal-qawmien għall-ħajja tinkiseb permezz tal-passjoni kif xedu wkoll il-liġi u l-profeti. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqan hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib,
iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn ġunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li intrid fija int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Bil-ħirara kollha nrodulek ħajr mulej għal din it-qarbina li għamilna li bija sa minn din id-dinja stess tatina sem mill-ħwejjex tas-sema bi Kristu Sidna. Kif tafu f'dan ix-xahar ta' Marzu id-dusjat jew il-Papa Franġisku jagħlaq 10 snin minn li ġie magħżul bħala Papa u għalhekk nixtieq ħafna li nitolbu għal Papa Franġisku biex il-mulej ikompli wettqu bis-saħħa, bil-paċenzja, bil-għaqal u bil-qdusija. Fit-18 ta' Marzu jkun is-Sibt filgħodu fid-9:09 ta' filgħodu se nagħmlu quddiesa konċelebrata f'San Ġwan il-Belt talb speċjali għall Papa. Il-qudiem nerġgħu nfakrukom, anke l-ħadd li ġej nerġgħu nfakrukom, imma qed nafża minn issa biex dak li jkun min jista' jiġi San Ġwan il-Belt is-Sibt 18 ta' Marzu fid-9:09 ta' filgħodu. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-Arċipriet, lis-Saċerdot, insomma lil Don Karma u insomma kont se ngħid saċerdoti jien, lill-poplu kollu tal-Gudja li laqana hawnhekk għal din il-quddiesa ta' jum il-mulej, nitolbu ħafna xulxin biex il-mulej ukoll ibirek il-familji kollha lill-anzjani lill-morda kollha tal-parroċċa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Santa Marija fil-Gudja. Infakrukom tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-parroċċi tagħkom matul ir-Randan. Tista' tiċċekkja xemm fil-parroċċa tiegħek billi żżur is-sit ħinijiet.knisja.mt. Grazzi tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd tajjeb.